Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Dan il-programm se jitwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Asiago, Côte d'Or, All-Italia, Valio, Le Naturelle, Strand Palace Agencies Limited, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Denby by Greg and Elul. Nisber li kulħadd jinsab tajjeb jien tajjeb ukoll lesta likom żewġ riċetti oħra għandi l-frowli tal-friża f'idejja għall-ewwel riċetta fil-fatt l-ewwel riċetta llum għandna żewġ dessert illum. L-ewwel riċetta sa tkun galettes tal-frowli. Għandna l-aġina sfiljorata se nagħmlu sponge, il-custard, il-frowli friski, nagħlquha isa qassata miftuħa, ftit glaze fil-wiċċ, insajru aktar tard inservuha bil-ġilat tal-frowli. Kollox tal-frowli għal dik ir-riċetta. Minna ftit minuti oħra nibdew b'dak il-ġam għal dik ir-riċetta. Għandna l-frowli friski wkoll ta' vurdi ħanużawhom it-tnejn. U t-tieni riċetta sa nkunu qegħdin nagħmlu l-Biscoff cheesecake. Ħankunu qegħdin nużaw il-Biscoff biscuits biex nagħmlu l-base għandhom it-toma tal-burnt butter, vurdi jisu karamellizzat, butir karamellizzat vera tajjeb. Ħanamlu wkoll il-cheesecake filling bil-Biscoff spread. Unżejnu iktar tard bil-gallettini u double cream vera tajba. Ħanibdew l-ewwel riċetta u ħanibdew bil-ġam għal dawk il-galettes. Jien ġieli għamilt il-ġam waqt il-programm kull ma sa nagħmel. Hawnhekk għandi 50 gramma zokkor kost u l-qoxra maħkuka ta' l-100. Ħanżidu hawnhekk il-pakkett tal-frowli. Dawn huma mill-freezer ħallejthom jiddifrostjaw ma tagħmilx differenza. Alternatively, tistgħu tużaw ukoll frowli friski. Jien hawnhekk għandi 300 gramma u dawk sa nsajruhom għal xi 10 minuti. Nitfgħu dawk hemmhekk. Issa nagħmel għandi ftit iktar zokkor hawnhekk ħanlaqqat sew. Mela dak il-Biscoff cheesecake ħanibdew bil-base. Issa kulħadd jaf kif tagħmel il-base ta' cheesecake. Jien hawnhekk għandi l-landa lesta. Għal din ir-riċetta għandi pakkett minn dawn il-gallettini il-Biscoff li għandhom dik it-toma. Kull ma għamilt fajthom ġol food processor u kissirthom ħaniġu hawnhekk. Mela fil-food processor għandi 250 gramma minn dawk il-gallettini imkissrin. Ħanżid hawnhekk 100 gramma butir imdewweb u xejn iktar. U ma sa nagħmlu nibblizzjaw kollox flimkien biex nagħmlu dak il-base. Sempliċi. Voilà. Issa. Ħanaqla din minn nofs, issa li nħobb nagħmel biex inkun ċert li kollox huwa inkorporat mal-butir, ġast inħawwad ftit iktar hekk. Mela tajjeb ħafna. Jien hawnhekk ħankun qed nipprepara il-base. 250 gramma Biscoff biscuits bit-toma tal-butir imsajr jisu maħruq. Dawk il-gallettini li nieħdu meta nordnaw cappuccino ma jtunix gallettina imkebba ġo plastic wrapper, dawk huma dawn. Issa, inħobb meta nagħmel cheesecake żgħira bħal din, inħobb l-biscuit base tkun naqra ħoxna. Li sa nagħmel ħanieħu marfa għal aktar tard biex nuża biex inservi fil-wiċċ. Mela din niċċattjawha, din vera tajba. Inkun qegħdin nafsuha sew u fl-istess ħin inġibuha vera ċatta. Din użawha biex isa mortel għall-laħam u t-tiġiġ. Tajjeb ħafna. All right, il-mili. Il-mili huwa faċli ħafna. Jien hawnhekk għandi 400 gramma mascarpone li huwa cream cheese Taljan. Ħanitfa' l-400 gramma u ġew. Mela 200 gramma għandna bżonn 400 gramma. Ħareġ ftit likwidi ħanaqlaħħom minn hemm. Tajjeb ħafna. Issa, ħantihom tidwila żgħira, ġol magra,
Manuel jgħinek tiċċekka li hija magħluqa sew. Tajjeb. Inżidu kuċċarina vanilla. U l-aħħar ħaġa għandi l-vażett tal-Biscoff spread. Issa li għamilt daħħaltu ftit ġol microwave għal xi 10 sekondi. Ħalliju jirtabli. Issa li sa nagħmel ħanaqbad da spread qegħdin taraw naqra maħlul għax tfajtu ftit ġol microwave inlaqtu kollox il-vażett kollu rridu nitfgħu. Burdiri kulmu il-vanilla extract 400 gramma mascarpone. Mascarpone huwa cream cheese. Hekk ma tridux tużaw mascarpone tistgħu tużaw xi cream cheese ieħor imma jien insib li dan huwa tajjeb immens. Għamilt kważi kollox, ħanlaqtu ftit. Nerġa' nwaħħal il-whisk. Mela, dawn ibeżżawni għax ġili nħallat is-speed mal-lever tal-up and down. U biex nixxela jien u jibda jtir kull imkien ma fiha xejn, mela. Tajjeb. Inħawdu kollox flimkien. Issa sintendi di tip ta' riċetta, dawn it-tip ta' bases għandhom bżonn 3 sigħat 4 sigħat ġol fridge. Jien ovvjament ħanamel fast forward u narawha is-settjata iktar tard. Tajjeb, issa kull ma rridu nagħmlu. Qegħdin jgħiduli l-aħħar minuta. Tajjeb, qed tarawha diki ħanlaqqat dan imur fuq il-base tal-gallettini u nitfgħuha ġol fridge għal dawk il-klezzjat li jiġri peress li jien il-Biscoff spread ġibtu naqra iktar maħlul, meta jiksaħ sa jkun qed jaqgħad iktar u din ir-riċetta sa taqdilna. Jien hawnhekk les din sejra fil-fridge u naraw iktar tard. Ħa nipprepara biex nagħmlu dawk il-galettes. Mela cheesecake qiegħda fil-fridge kif għattilkom għandha bżonn xi 3 sigħat 4 sigħat ġol fridge jew milluma għal għada. Jien hawnhekk bdiet nipprepara għar-riċetta li jmiss is-strawberry galettes. Jien hawnhekk għandi żewġ tondjaturi sfolja. Tista' tixtrihom lesti ġol pakkett. Importanti li nagħmluhom tondi nistgħu nixtrihom folji kward jew inkella tondi. Dawn ikunu mkebbin bil-karta strazza stess. Li sa nagħmel huwa dan, ħankun qed nipprova nagħmelhom it-tnejn hemmhekk għandi ċans jista' jkun li nagħmel waħda biss. Ħannaqbad ftit ħalib jew ilma u ħandellek it-tarf. Meta ngħid galett tiftakar darba konna sajjarna tuffieħ u għamilni ġolaġina sfiljorata isa qassata miftuħa, illum sa nkunu din nagħmlu xi ħaġa għal dawn iż-żminijiet tas-sajf tkun fuq il-terrazzin jew barra bil-barbecue. Kultant dik id-diżerta trita lesta u din hija riċett li tista' sajjara minn qabel. Isservija kiesa u mbagħad isservi l-ġilat ma'. Infatti hekk sa nagħmel illum. Jien hawnhekk għandi ftit ġam. Ftit ġam sejjer fin-nofs. Dan għandu kollox tal-frawl illum din riċetta. Għandi biċċa sponge, issa di sponge hija ħadra għax dik li kelli fil-freezer jew fil-fridge tista' tkun kulur vanilla, chocolate li tridu intkom, imma ma din riċetta tkun vera tajba bl-aħdar. Issa li sa nagħmlu għandi ftit cold custard. Custard li nixtru bil-lest, mhux tat-trab, tkun lesta ġobod żgħir, tista' tikollha bħala deżerta. Illum insertajt li ritta safra u laqqas temnu x'in ġibta x-xogħol is-studio indu ngħid li wkoll kienet tal-frawli, vordi din hija roża wkoll, vordi kollox aħmar u aħdar illum. Tista' tkun custard kiesħa normali mis-sofor biex niftehmu u ħanagħmel ftit mill din custard hawnhekk fuq is-sponge u sa tkun is-sodda għall-frawli. Isa toma ir-riħa tagħha ta' milkshake tal-frawli. Issa, sempliċi di riċetta, ħanamlu hekk ara. Ħanaqbdu frawli mqattajn friski u kumma sa nagħmlu ħanpoġġuhom hawnhekk fil-wiċċ.
Edin taraw x'qed nagħmel? I'm overlapping vurdi qed nagħmel xi tip ta' disin. L-aħħar waħda hawnhekk fil-ġemp, naqrik taraw hawnhekk kara. Imlewha bil-frawli. Issa, tiftakar dellikna l-ġemp kull ma rridu nagħmlu, naqbdu l-aġina u nagħmlu hekk jisna qegħdin nagħmluha l-piegi. U kull waħda minn dawn isservi 6 porzjonijiet, okay? Ara kemm hi faċli. Issa din hekk tinfetaħlek ftit fil-forn mhijiex problema lanqas. U kif għatilkom, riċetta tajba għal dawn iż-żminija għax tipprepara minn qabel. Okay? Mbagħad issajjara u sservija kiesħa fuq il-barbecue hekk bil-ġilat, mhux ma sservix fuq il-barbecue, meta tkun qed tagħmel barbecue bħala żerġa isservija. U ikollok dik is-scoop ta' ġilat. Illum għandi mhux vanilla għandi strawberry ice cream. Mela biex nispiċċawha. Tara kemm nagħmilkom riċetti faċli. Għax hekk tridu, ftit iktar ħalib nistgħu nużaw l-isfra tal-bajt li tridu intkom, ħanamlula ftit caster sugar fejn xarrabt u dik dieħla ġol forn 200 degrees Celsius għal xi 30-35 minuta lesta. Dak kollox, infakkarkom li ssibu riċetti fuq il-website aceline.media u fuq il-Facebook page tagħna. U hekk tridu ftit minn dat sokkor fil-wiċċ fuq il-frawli. Kif għatilkom din isservi 6 porzjonijiet żgħar u 4 porzjonijiet kbar, vurdi inħalli fidejkom. Jien ħankompli din, nagħmel it-tieni waħda u ndaħħalhom ġol forn. U jien hawnhekk għandi l-Biscoff cheesecake lest rixtu minn ġol forma minn ġol fridge u wieħed lest hawnhekk ftit whipped cream fil-wiċċ. Hawnhekk għandna wkoll il-galettes ara kemm huma sbieħ. Iżda dawn fl-aħħar biċċa tal-programm ħanservuhom bil-ġilgħat tal-frawli. Ara kemm huma sbieħ kif għatilkom, dawn kull waħda sservi jew 4 porzjonijiet jew 6. Għamin 4 naħseb huwa sajż tajjeb ukoll għax dawn ma jikbrux daqshekk. Mela hawnhekk għandna 8 porzjonijiet mill-inqas. Dawk ħanservihom kif għattilkom iktar tard hawnhekk b'ftit ġilgħat tal-frawli. Ħanżejnu dal-Biscoff cheesecake. Mela, fil-bidu jien warrabt ftit minn dawk il-crumbs tal-gallettini, għandna bżonn ftit iktar gallettini sħaħ. Infatti ħaniftaħ il-pakkett. U għandi bżonn 8 gallettini. Mela, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ek tkisser waħda jrid tbiddilha. U għandna wkoll il-Biscoff spread, mela kellna bont spread li marġot cheesecake bil-mascarpone. Kellna 400 gramma mascarpone cheese, kellna vazet li huwa 400 gramma il-Biscoff spread u kellna ftit vanilek misser żball. Issa li sa nagħmlu huwa dan. Dan tfajtu ġol microwave u ħanamlu naqra ta' sexy drip hawnhekk. Mela, nieħdu naqra ħin. U palissa jien għandi l-camera people, speċjalment hemm ġew naf li qegħdin jistennew biex iduqu din ir-riċetta. Indewqu ilhom. Sa naraw skont kemm huma nice miegħu. Inħallhom mxenqin jew intuwielhom. Mela jien qatt inħallihom imxewqin u ma ntihomx. Irrisponduni, ha? Mhux dejjem intikom. Qed taraw l-idea huwa li ċarċar jiġi sabiħ, dik l-idea. Dik l-ideja. Għanara, kemm qed jidher sabiħ ħafna. Qed jidher kif irriduh. Ftit fuq il-krema wkoll ma niddejjaqx għax jidher sabiħ.
Issa biex nispiċċaw. Sabiħ ġew, sabiħ. Nispiċċaw gallettina fuq kull porzjon. U fejn issibu riċetti fuq aceline.media u koll issibu links fuq il-Facebook page tiegħi What's Cooking with Manuel u biex nispiċċaw ftit minn dawn il-crumbs. U aħna lesti għal reklami u niġu lura biex inservu il-platti tal-lum. U jiena hawnhekk għandi l-galettes lesti ftit icing sugar fil-wiċċ biex inżejnu u ovvjament kif għattilkom hawnhekk għandna l-ġilat tal-frawli, dritt minn ġol freezer. Kollox tal-frawli llum. U scoop ġilat. U għejduli x'qed tieklu mela biex nispiċċaw illum hawnhekk għandna l-galettes bil-frawli kena laġina sfiljorata, għamilna il-ġam, il-sponge, għamilna ftit custard u dawk il-frawli fil-wiċċ, ġol forn ftit zokkor għal xi 30 minuta fuq 200 degrees Celsius. Dawk huma il-fresh strawberry galettes ideali dawn iż-żminijiet ta' barbecues din tlestija meta tiġi għad-dessert tkun lesta ġast titfala scoop ġilat u servi. Voilà. U hawnhekk għandna l-Biscoff cheesecake. Għamilna cheesecake bil-Biscoff biscuits, il-gallettini, mbagħad għamilna il-taħlita tan-nofs bil-mascarpone cheese vanilla u l-Biscoff spread. Ġol fridge klezzijat lestejnija bil-piped swirls tal-fresh cream, iktar minn dak il-Biscoff spread iċ-ċarċar, gallettini u lesta. Żewġ desserti lesti għalik mal dawn iż-żminijiet ta' sħana u baħar u barbecues. Nintaqgħu il-ġimgħa d-dieħla. Ciao. Dan il-programm twassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Asiago, Côte d'Or, All-Italia, Valio, Le Naturelle, Strand Palace Agencies Limited, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Denby by Greg and Elul.